Justin Borch, ir-raġel mixli bil-qtil brutali tal-eks sieħba tiegħu Chantel Ketkuti, inħeles mill-arrest wara li wieġeb mhux ħati ta' dan ir-reat. Ketkuti li kellha biss 34 sena u om ta' żewġ titfal inqatlet permezz ta' diversi daqqiet ta' sekkina. Ftit ġimgħat ilu l-avukati ta' Borch talbu għal ħelsien mill-arrest li kienet miċħuda mill-qorti minħabba li kien qatt iridu jiġdu numru ta' persuni. Hekk kif il-prosekuzzjoni kkonfermat li ma tfaddal aktar xhieda, id-difiża argumentat li l-preżunzjoni tal-innoċenza għandha tingħata l-importanza li jxirqilha. Il-Maġistrat Rachel Montebello laqat it-talba l-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 25,000 euro u garanzija personali ta' 20,000 euro. Il-qorti imponiet ukoll li Borch jidħol id-dar sa 8 ta' filgħaxija u ma joħroġ qabel il-5 ta' filgħodu. Il-qorti ordnat ukoll li Borch imur jiffirma l-assa ta' kuljum. Roderick u Errol Grech li huma aħwa ingħataw sentenza ta' 4 snin ħabs wara li fil-qorti instabu ħatja li taw in-nar lill-karozza tagħhom. Il-każ seħħ fil-5 ta' Marzu tas-sena li għaddiet tal-ħabta tal-4:09 ta' filgħodu wara argument familjari. Fil-qorti intqal li diversi membri ta' din il-familja għandhom rekord kriminali. Roderick Grech instab ħati li huwa riċediv wara li fl-2014 kien instab ħati li attakka lil ħuħ Errol. Fil-waqt li dan tal-aħħar kien instab ħati li juża vjolenza fil-konfrott ta' ħuħ Roderick u missieru, kif ukoll b'ser aggravat u ma bdiex ir-regoli tas-sewqan. Iż-żewġ akkużati ċaħtu l-akkużi miġjuba kontrihom. Il-qorti qiset l-evidenza u sabet li ż-żewġ imputati ħatja l-akkużi miġjuba kontrihom. Għaliex il-mottiv kien wieħed kapriċċjuż għax ridu iweġġgħu nies oħra b'mod partikolari lill-qraba tagħhom. Niġerjan ta' 32 sena li joqgħod ir-Rabat ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li tressaq il-qorti akkużat li gidem żewġ uffiċjali tal-pulizija wara li marru jkellmuh b'rabta ma' rapport ta' fastidju. Huwa kien akkużat li fastidja mara u rreżista b'mod vjolenti uffiċjali tal-pulizija filwaqt li insolenthom, eddidhom u ma bdiex l-ordnijiet tagħhom. L-akkużat qal li ma jiftakarx ġara. Min-naħa tiegħu l-Ispettur Rainsley qal fil-qorti li fil-25 ta' Ottubru li għadda marru jkellmu lill-akkużat minħabba rapport ta' fastidju. L-Ispettur Rainsley xiet li l-akkużat beda jirreaġixxi b'mod aggressiv mal-ewwel. Kien hawn li allegatament l-akkużat gidem żewġ uffiċjali tal-pulizija li kienu qed jippruvaw ipoġġuh bil-qiegħda. L-avukat tal-għajnuna legali Noel Bartolo talab għal-ħelsien mill-arrest għaliex qal li x-xhieda kienu kollha uffiċjali tal-pulizija. Il-prosekuzzjoni li kienet immexxija mill-Ispettur Rainsley oġġezzjonat għaliex qal li l-pulizija hemmhekk biex iservu lill-pubbliku u mhux biex jiġu attakkati. Fil-qorti intqal li allegatament l-akkużat kien ġamar il-beltu ta' sliema biex ifittex lil mara. L-akkużat inħeles abbażi ta' garanzija personali ta' 5,000 euro u ħarġet ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-mara.